ninħabbu ħafna bejnietna, ġifieri nagħmlu ħafna ħin biex we make a huge effort biex inqata' ħafna ħin flimkien, niltaqgħu għand ommi ħafna llum il-ġurnata, m'għandix preferenza bejniethom u isu ma nħoss li għax għandi erba' u mhux wieħed qed nagħti inqas attenzjoni lill-kbira pereżempju. Ma jiġu xhur fejn ngħidu daxxar naqra batut, fimt? U kif tajt inti berba titfal, extracurriculars u x'nafjena. Jiġi l-ispejjeż qegħdin hemmhekk sewwa. Imma kif taqbad tajt. B'xi mod naslu, onestament, tipo jien naf milux morna weekend out għax flimkien hekk waħedna mingħajr tfal. Le ma qed tattinix dettali. Le, ovvja. Imma hekk ngħidu l xulxin qisna nerġgħu mor honeymoon. Id-dar is a very happy place. Ġifirina, it is my favorite place to be, id-dar, bla dubju ta' xej. Gianluca Bezzina, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.